Bħala parti mill-attivitajiet li għandhom lan li għatu atmosfera ta' briju lil strada stretta fil-Belt Valletta, il-ħamis filgħaxija saret l-ewwel attività minn sensiela fi programm kontinwu organizzata mill-Strada Stretta Events b'kollaborazzjoni mal-Fondazzjoni Valletta 2018. Attività li rat 12 mużiċisti jagħtu l-ħajja lill-Strada Stretta bi stili ta' mużika differenti. Id-direttur artistiku Giuseppe Xkembri Bonaci spjega minn fejn nibtet l-idea oriġinali. Dit-triq dejjem hekk kienet mill-bidu tagħha aħna minna studju anki akademiku fuq din it-triq u nixtiequ li nżommuha b'dan l-istil. Strada Stretta hija l-għażla ideali għal dawn it-tip ta' attivitajiet u dan għal diversi raġunijiet. Nixtiequ wkoll anke nappellaw li l-mużika tkun anke ħaġa li ma tellifx kemm il-residenti, kemm idu noħolqu kultura ta' arti ħanajdulek għolja, u mhux fis-sens elitista, ma anke bħala approċċ u x'għalbu jisbaħ minn din it-triq. Din l-attività rat il-parteċipazzjoni ta' mużiċisti mill-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. Is-Sur Master Sigmund Mifsud tkellem dwar il-kontribut tal-orkestra. Rajna li bħala ambjent u bħala atmosfera naħseb l-aħjar element li stajna nikkontribwixxu bil-brass section tal-Malta Philharmonic Orchestra. Fil-fatt, tinżlu tajjeb ħafna ma' nies il-brass minnu nnifsu għandu ċertu elementi li taf kif għajmu ċertu iktar briju. Dawn l-attivitajiet għandhom lan li ġibu flimkien mużika klassika ma' letteratura u teatru. Strada Stretta hija il-lok għal kull tip ta' arti. Ġabdejna bil-pittura tal-istudenti għaw, issa bdejna bl-orkestra, ħajkonna l-poezija, ħajkonna anke l-opera, ħajkonna l-għana u anke se jkonna rock groups, basta li jkunu fis-sitwazzjoni li nirrispettaw kemm it-triq, l-ispirtu ta' triq u kemm il-problemi li jistgħu jinqalgħu anke tal-viċini.